tal-edukazzjoni biex bekk. Ingħata bidu għall-ewwel edizzjoni tal-Malta School Games, logħob li qed jara s-sem ta' madwar 2000 student minn 50 skola jikkompetu bejniethom f'att ta' dixxilpini sportivi. Iċ-ċerimonja tal-ftuħ saret fil-kumpless sportiv tal-basketball f'Taqali bis-sem ta' mijiet ta' tfal minn qatt ta' skejjel madwar Malta u Għawdex. Matul din il-ġimgħa diversi studenti se jikkompetu bejniethom f'diversi dixxilpini sportivi fosthom il-futbol, basketball, handball, volleyball, table tennis u atletika. Il-logħob se jsir fatt ta' faċilitajiet sportivi madwar il-pajjiż fosthom fil-padiljun tal-basketball u fit-training grounds f'Taqali u fil-kumpless sportiv tal-Kottunera u tal-Marsa. Din hija l-aħħar ġimgħa ta' programm sportiv nazzjonali li beda fi frar wara li t-torċa simbolika daret kull kulleġġ u li matulu eluf ta' studenti ħadu sehem f'kompetizzjonijiet preliminari madwar il-pajjiż. Fiċ-ċerimonja tal-ftuħ il-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Green qal li l-isport iħarreġ mhux biss il-fiżika imma wkoll il-karattru. Semma numri ta' investimenti fl-edukazzjoni fiżika fosthom żieda fil-lezzjonijiet tal-edukazzjoni fiżika. Is-Segretarju Permanenti għall-Edukazzjoni Matthew Vella qal li l-Malta School Games hija xhieda ta' kif l-isport, l-edukazzjoni u l-inklużjoni jgħinu biex jinbena l-futur tal-istudenti. Illum qed niċċelebraw l-isports imma permezz tal-attività rajna wkoll it-talent tal-iskola tal-MVPA kif ukoll l-Iskola Nazzjonali tal-Isport jinaqdu flimkien għal ħaġa waħda biex naraw li jkollna nazzjon aktar b'saħħtu u pajjiż aħjar. Għal-fażi finali qed jipparteċipaw madwar 2000 student li ntażlu minn fost eluf ta' parteċipanti fil-fażijiet li saru matul ix-xhur li għaddew.